F'seduta li damet ġurnata sħiħa komplit il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra in-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-qorti xedt Johan Cremona sieħeb fin-negozju ma' Fenech u li kien jikri l-uffiċċju tiegħu mingħand Melvin Teuma, il-middleman u x-xut ewlieni f'dan il-każ. L-Ispettur Keith Arno qal li l-Pulizija għalqet l-investigazzjonijiet tagħha fuq Johan Cremona u mhuwiex qed jitqies bħala suspettat f'dan il-każ u f'dan l-istadju m'hemmx il-ħsieb li jittieħdu passi kriminali kontrih. Cremona akkumpanjat mill-avukat tiegħu Chris Buzzietta, is-sieħeb legali fid-ditta legali tal-avukat u d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi qal li beda jiskopri dwar il-qtil ta' Caruana Galizia minn Ġunju 2018 meta kienet Camilleri marandu u talbu biex ikellem lil Melvin Teuma. Qal ju ħall Camilleri għand Teuma imma ħallihom jitkellmu waħedhom. Waqt li Kenneth u Melvin bdew jitkellmu, Johan ħin minnhom ra lil Kenneth iwarab minn ħdejn Melvin u jaqbad it-telefon. Cremona xedt li l-għada Kenneth marqandu u hemmhekk kien hemm ukoll Melvin. Qal li tkellmu bejniethom u Melvin der irrabjat, però ma jafx qalu. Irrakkonta li reġgħu iltaqgħu darb'oħra l-belt u semma lil Melvin Teuma jgħid lil Kenneth irranġalhom għall-bejl. Meta hu saqsa lil Melvin Teuma x'inhu jiġri, qallu li qed jitkellmu biex jagħti l-libertà proviżorja lill-aħwa De Giorgio. Xedt li wara dan l-episodju Melvin Teuma qal lil Johan Cremona, Jorgen Fenech u Keith Schembri tradewni. Johan Cremona qal li minn dakinhar għal sena u 5 xhur Teuma baqa' jgħidlu l-istess storja. Cremona xedt li ma' żmien Teuma kien qallu li qabduh Jorgen u Keith biex joqtol lil Caruana Galizia u kien jgħidilhom ħanikxifhom it-tnejn. Johan Cremona saħaq, jien ma nafx hux veru li Fenech u Schembri għandhom x'jaqsmu fil-qtil, jien dejjem x'kien jgħid li Melvin. Johan xedt li Teuma qallu li Fenech qallu biex waqqaf kollox fil-qtil, imma Teuma qal ma' Cremona li ma rridx jaqgħad ċajt u kompla bil-qtil bil-flus ta' Fenech. Meta ġieli kont ngħidlu possibbli Keith u Jorgen għamlu hekk, kien jitlifa'. Allura ġieli kont nispiċċa ngħidlu kontra Jorgen Fenech immu kien jisplodi, xedt Cremona b'referenza għal Teuma. Fuq il-pedana tax-xhieda Johan Cremona der li għadu sissa mhux jemmen b'dak li Fenech jinsab akkużat bih. Fil-fatt fl-ewwel stqarrija li tal il-Pulizija, Cremona kien qal li Jorgen Fenech żgur mhux involut. Johan Cremona spjega li l-aħħar darba li ltaqa' ma' Melvin Teuma kien fil-11 ta' Novembru. Dakinhar Teuma kien marandu u rċieva telefonata li se jagħmlulu rejd is-sibt. Johan qal li sema' is-sibt se jagħmlu l-rejd ma jafux li għandu l-lottu. Imbikkem Cremona xedt kuljum sal-11 ta' bil-lejl Melvin dejjem kien jgħid l-istess affarijiet. Kont ngħaddi satejn ta' martirju miegħu kuljum. Mara tmissieri wkoll ma ħallinix kwiet ingawdi l-aħħar ftit ġranet miegħu sakemm miet. Johan Cremona xedt li Melvin kien jgħidlu li hu kellu kuntatt dirett mal-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar jew inkella ma' Edwin Brinkat il-Ġojja. Cremona qal li Teuma qallu li Lawrence Kutajjar afżal lil Melvin Teuma fuq il-każijiet tal-ħasil ta' flus u li l-Europol jafu bir-recordings. Intant il-prosekuzzjoni qalet li dak li qed jgħid Cremona qed jiġi investigat. Mistoqsi mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, Johan Cremona qal li Keith Schembri għamel kuntatt miegħu f'Settembru illi għadda. Kien kellmu fuq il-gaming imbagħad saqsih fuq Jorgen Fenech. Qal li Jorgen dak iż-żmien kien imsiefer u Keith der inkwetat fuqu għax ma bedix jwieġbu. Qallu jekk jaqbdek għejdlu li rrid inkellmu. Intant fuq il-pedana tax-xhieda kellu jixed Edgar Brinkat iżda dan kellu jinġieb b'arrest wara li telaq. L-Ispettur Keith Arno informa lill-qorti li Brinkat mhux jitqies bħala suspettat. Brinkat li jaħdem bħala bejjieħ tal-karozzi irrakkonta li darba mar Teuma għandu u qallu li hu mdeffes fil-qtil ta' Caruana Galizia. Iddeskriva li Teuma beda jaġixxi bħala wieħed miġnun u disprat. Brinkat irrakkonta kif hu taħ il-parir biex ma jitkellimx għax Jorgen raġel b'saħħtu. Edgar Brinkat jirrakkonta kif darba Melvin Teuma ma setax jaqbad lil Jorgen Fenech u kien sejjer ikellem lil Keith Schembri imma Edgar rażżan lil Teuma u qallu jekk hux jiġġennen li jmur jitlob il-flus lil Schembri meta ma jafx jekk kienx imdeffes. Edgar Brinkat qal li Melvin Teuma kien jgħidlu li peress li Fenech għandu lil Keith Schembri jgħinu rid iqabbad avukat bħal Simon Busuttil, Jason Azzopardi jew Carol Akolina. Il-Ġojja rrakkonta kif Kutajjar talbu jieħu minn ras Teuma dwar fejn qed iżomm ir-recordings. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.